Il-kumpanija legali Ketkuti Kawki li ddominat l-aħbarijiet matul din il-ġimgħa wara li ġurnalisti Franċiżi implikawha brabtiet mill-qrib ma' membri tal-Kabinett ta' Muscat u aġenti tal-iskema tal-beħ tal-passaporti kienet sorpriża bl-għaġla tal-gvern li jissospendila l-liċenzja minn din l-iskema. Sorsi qrib il-kumpanija li tkellmu mal-gazzetta Il-Mument żvelaw li tmexxija ta' Ketkuti Kawki ma ħadet gost xejn li spiċċat fil-mira tal-ġurnalisti Franċiżi u aktar bl-immedjatezza tal-gvern li sospendila l-liċenzja li renditila il-miljuni tal-euro. Invista taċ-ċaħda li diġa għamlet, il-kumpanija Maltija jinkwetata mill-ħsara u r-reperkussjonijiet li qed u tista' ġarrab fil-preżent u fil-futur. Kien hawn li s-sorsi ta' Il-Mument qalu li l-kumpanija żgur mhux lesta tereq waħedha. Il-Mument kompli tirrapporta li din is-sajjetta fil-Bnazzi għall-kumpanija Ketkuti Kawki kienet ukoll daqqa ta' ħarta kbira oħra l-Joseph Muscat li qed ikompli jara l-bastiment tiegħu jimtela b'aktar toqob l-ilma dieħel minn kull imkien. B'daru mal-ħajt u kostret jiġħad dak kollu li kien żvelat fil-programm Franċiż, Muscat issospenda malajr li l-kumpanija Ketkuti Kawki milli tkompli tbieħ il-passaporti. Bis-sorsi ta' Il-Mument jikkummentaw u jistaqsu għaliex fir-rigward ta' Henley and Partners il-gvern ma kienx jaġixxa bl-istess aġla. Sa dan it-tant fl-isfond ta' dan ix-xenarju kollu l-Oppożizzjoni Nazzjonalista diġà kitbet lill-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi il-PAC biex jifli minnu fih il-każ. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'kummenti ma' Il-Mument qal li l-investigazzjoni li saret mill-istazzjon Franċiż terġa' tikkonferma dak li issa ilha tajt l-Oppożizzjoni, jiġifieri li l-iskema tal-beħ tal-passaporti qed kisser ir-reputazzjoni ta' Malta u qed tagħti wkoll isem ħażin lil pajjiżna. U kompla li dan kollu u politikament responsabbli għalih il-Prim Ministru Joseph Muscat li żamm taħtu responsabilità tal-iskema tal-beħ ta' ċittadinanza u kemm il-darba jiftaħar li hu salesman ta' din l-iskema minflok statesman li hu d-deċiżjonijiet biex iħares ir-reputazzjoni ta' pajjiżna.